Bonġu. Bonġu, fil-fatt hawnhekk qegħdin taraw il-miżabbar li kienet eżatt qabel kont jien. Kif int? Alrajta. Kif qed tħossok li llum ħadtu l-isbaħ triq? Ninsab gburija u li ħankun qed nirrappreżenta l-lokalità tiegħi u rebħet bħala l-isbaħ triq ta' dis-sena. U għalija tixraq ilha u. Ħantuk punsjetta. Bħala parti mir-rebħ. Prosit. Thank you. Thank you Ġo! very much. Kif ħanħallilek punsjetta? Fit-taraċ. Fit-taraċ. Ta' Selina. Ta' Selina. Ta' Selin, Selin! mhux m'għadux taħħaw? Fejn hu dal-ħanut? Aw, għandek ponsjetta. ċiġifieri. Tajjeb, kif qed tħossu? Mikrofon. Għatnika bħal-issa. Sorry, ma tiġġajed. Ħares, di għalik? Nawnek, Kemm ilkom? fuq 80 sena jina. Nista' saqsik ħaġa. Niftakar meta waqa l-ajruplan. Misni le. Rakkonta ħin malajta. Skużi? Ir-rakkont taħkilna. Le, aħna konna jina u l-mamis kienu ta' daħajja fil-kxina u nismu bum u kwasu biex ħagġa tal-Libjani. U ma tħuġġarnu naraw b'duħan kbir u hekk. Tifhem? U nies misfel ma aħna bqajna u. Pero l-mami mbattelet l-pressjoni miskina. L-inkwiet. Ġerri ġibrat bil-qatar ħadja tuga. Imma kienu bejdu bejt sewa, Nixir inna għanajtek sabiħa tritana, ma s-six għada bħala. Meta tara l-isbaħ? Fil-festa l-isbaħ. Fil-festa. Fil-festa U l-isbaħ. l-pellegrinaċ? Vera li toqtajat maħħon faqqux. Le, dak nħalli jom għansijina. Di għalik, Thank you. għaxan inti għandek il-ħanut fl-isbaħ triq ta' Malta. Thank you. U jekk tibda triq is-santwarju minn naħa ta' Witilajn, inti ġej minn Witilajn jew inti ġej mix-xajra ta' Ħażabbar, se ssib dan il-monument ta' Akta Barbara illi kienet minn Ħażabbar, Ħażabbar jien niftakara, kont għadni żgħir u kienet vera tħobb il-Ħażabbar. Imma apparti hekk kienet l-ewwel President mara li kellna, kienet l-ewwel mara fil-Parlament Malti u kienet ukoll l-ewwel Ministru mara li qatt kellna bħala fil-Parlament tagħna. U ma tistax tkun fi triq is-santwarju u ma titkellimx fuq is-santwarju, mhux hekk? Għajdin da ftit history ejja. Mela l-Knisja Mario. imbniet darbtej fl-1616 biex mbagħad iktar tard reġgħet imbniet għax naħseb jien naf ġara xi ħaġa U għamlu ikbar ukoll. u hawnhekk. Hawnhekk x'ma jsirx hawn. L-ewwel nisaw dawk iż-żewġ lokali li jintefgħu in-nies tal-lokal, hawnhekk jintramaw l-umbrellel u xek san. Ekku hawnhekk Ħażabbar magħrufin ħafna l-festa u hawnhekk ikollna l-briju jgħidulu. U triq is-santwarju irridu nagħlqu bil-bambin ta' Joe Bonavija u l-kuġin tiegħu. Ġew in dilettant kbir u ġvera. ħafna dilettant jena. Kemm ilek tarma? Illi mill-1970. U x'inhi l-istorja wara daw il-bambin li tarmaw? Ifimni, titkun ġo qalbek u xek. Barra minn hekk kont narma prasepju, daqs kamra sħiħa bil-ġebel rustiku. U diri ta' Malta ħadd l-ewwel it-tieni u t-tielet kont. Issa ħej. Issa dan il-bambin inħalli ħall-ewwel ġimgħa tal-miliet. It-tieni ġimgħa għandi ieħor tax-xema u nibdlu. U hemm xi raġuni jew hekk? Nista' kax Agostu, għal Agost. Nistgħu naraw? Ija mela le. Il-miliet it-tajjeb toqgħod f'liema triq toqgħod minn għandna d-Danusan, mit-triq tagħna u minn Infrastructure Malta.